Joseph Gallia, magħruf bħala l-ġilda, instab mejjed fi triq ix-xemxija l-Marsa kmieni 3 filgħodu. Huwa nqatel wara li ġew sparati numru ta' tiri ta' arma tan-nar lejn daru u rasu fejn mill-inqas 5 tiri laqtuh. Il-pulizija kienu informati dwar il-każ għall-ħabta tal-5 ta' filgħodu u x'inwasslu fuq il-post tal-inċident sabu l-ġisem tal-vittma bla ħajja fuq is-sit tax-xufier ta' karozza Kia Sorrento. F'konferenza tal-aħbarijiet id-Deputat Kummissarju Pierre Calleja u s-Supretendent Silvio Valletta taw xi dettalji dwar dan il-qtil. Jidher li l-arma użata setet kienet rifle u tiri ġew sparati minn wara l-vittma. Dan jirriżulta mill-fatt li l-karozza kellha tiri fuq in-naħa ta' wara kif ukoll il-vittma ntlaqat minn mill-inqas 5 tiri fuq in-naħa ta' wara ta' ġismu. Il-Pulizija sostniet li t-tiri setgħu ġew sparati minn karozza tat-tip Toyota RAV4 Silver jew simili u għaldaqstant appellat lill-pubbliku biex jekk jafu dwar xi karozza simili li kienet fl-inħawi tad-delitt lejn dak il-ħin tinforma l-Pulizija minnu fih. Fil-passat il-vittma kien instab ħati ta' serqa u qed jingħad li kien involut f'self blużura. Ir-riżulta wkoll li Joseph Gallia kien għamel rapporti li kien qed jiġi meddet. Intqal li huwa jiġi minn wieħed mill-akkużati fil-qtil ta' Mario Camilleri magħruf bħala l-imnieħru, imma minkejja li l-Pulizija qed tikkunsidra dawn il-possibilitajiet għadha ma tistax tasal għal konklużjoni. Il-vittma Joseph Gallia magħruf ukoll bħala Giusy kien mill-Marsa stess, kellu 58 sena u kien missier ta' 5 tfal. Il-motiv wara dan id-delitt għadu mhuwiex magħruf. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin u nfetħet ukoll inkjesta maġisterjali dwar dan il-każ.